3 ijiem wara l-mewt ta' tifla Niġerjana ta' 7 snin li mietet kawża ta' debolizza f'Ħażabbar, il-każ tagħha tqajjem mill-Oppożizzjoni fil-ħin tal-mistoqsijiet fil-Parlament. Il-Prim Ministru Joseph Muscat li wieġeb minflok il-Ministru Michael Falzon li jinsab imsiefer fuq xogħol tal-Gvern għalli saret talba biex iż-żewġ taħwa tat-tifla Niġerjana jittieħdu mill-familja permezz ta' ordni ta' ħarsien li ngħatat lill-Ministru tal-Familja u s-Solidarjetà Soċjali. Il-Prim Ministru indika li din it-talba saret wara l-mewt tat-tifla. Il-Ministru Joseph Muscat kien qed iwieġeb mistoqsija supplementari tad-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami. Muscat jgħid li ngħata tarif mill-Ministru konċernat qabel siefer fuq xogħol tal-Gvern u aċċerta lill-Kamra li qed issir inkjesta dwar iċ-ċirkostanzi tal-każ. Għal il-familja barranija ta' din it-tifla ilha tgħix Malta qatt ta' snin u ma kienx tgħix f'istituzzjoni tal-Gvern. U qal li l-parir biex toħroġ ordni ta' ħarsien saret minn social workers u waslet għand il-Ministru wara li seħħ il-każ. Il-Prim Ministru Muscat qal ukoll li membri tal-komunità Niġerjana f'Malta tkellmu mal-awtoritajiet u raw tħassib dwar ċerti sinjali minn din il-familja u għalhekk tħejjiet it-talba tal-ordni ta' ħarsien u talab għal kawtela minħabba l-inkjesta li għaddejja. Sadattant fi stqarrija aktar kmieni il-Knisja ċaħdet rapporti li t-tifla ta' 7 snin kienet taħt il-kura tagħha jew tad-Dominikani. Fis-stqarrija mill-Kummissjoni Immigranti ntqal li fl-2016 kienet saret talba mill-Aġenzija tal-Gvern għal ħarsien ta' persuni li qed ifittxu l-ażil l-awas biex il-familja Niġerjana tingħata residenza fejn tgħix. Fid-dawl ta' dan ir-residenza tas-Sorijiet tad-Dominikani ġiet mislufa lil din il-familja biex jgħixu fiha b'mod indipendenti. Jirriżulta wkoll li t-tifla kien ilha xhur ma tattendi l-iskola u kienet għaddejja minn tbatija minħabba sitwazzjoni ta' mart mentali fil-familja. L-inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Ian Farrugia fil-fatt trid tistabilixxi għaliex diversi rapporti ġew injorati mill-awtoritajiet fosthom mill-Aġenzija Appoġġ li kien ilha xhur issegwi l-tfal tant li kien hemm żmien fejn kienu taħt care order. Fi stqarrija oħra, il-pjattaforma tal-Organizzazzjonijiet Maltin tad-Drittijiet Umani qalet li hija responsabilità tal-Gvern li jassigura li t-tfal jingħataw il-protezzjoni u l-kura neċessarja. Il-pjattaforma qalet li tinsab ix-xukjata bl-aħbar u qalet li dan il-każ jimmerita l-ogħla livell ta' skrutinju u attenzjoni. Laqdiet qalu li meta stat jagħmel arranġamenti biex it-tfal jitpoġġew f'xi istituzzjoni li mhix tiegħu, l-istat ma jinħeliss mid-dmirijiet tiegħu. Komplew jisqu li l-awtoritajiet għandhom iwettqu investigazzjoni fil-mewt b'rabta partikolari dwar jekk kienx hemm xi miżuri li setgħu ittieħdu biex it-tifla ma tmutx. Saħħu li dan jgħin biex tinżamm il-fiduċja fl-istituzzjonijiet Maltin li jieħdu ħsieb familji vulnerabbli. U aktar tard wara 3 ijiem, il-Gvern qal li ħatar investigazzjoni indipendenti sabiex ikunu stabbiliti l-fatti kollha tal-każ. Din l-investigazzjoni se titmexxa mill-imħallef emeritu Filip Xiberras. Dan se jsir bżieda mal-inkjesta maġisterjali li diġà għaddejja dwar dan il-każ.